Mil-ġimgħa 25 ta' Settembru, it-tesserati tal-Partit Nazzjonalista ser ikunu jistgħu jibdew jivvotaw fl-elezzjoni għall-għażla ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Dan hekk kif mis-6 ta' filgħaxija sa' 9 ta' filgħaxija ser ikun qed jingħata bidu għal proċess tal-votazzjoni bikrija sabiex sussegwentament is-Sibt 26 ta' Settembru bejn id-9 ta' filgħodu u s-6 ta' filgħaxija kif ukoll il-Ħamis l-1 ta' Ottubru u l-għada il-ġimgħa bejn is-6 ta' filgħaxija u d-9 ta' filgħaxija tissokta il-votazzjoni bikrija fil-postijiet indikati u allokati mill-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Fil-waqt li s-Sibt 3 ta' Ottubru il-votazzjoni hi bejn it-8 ta' filgħodu u l-4 ta' wara nofsinhar f'Malta u bejn it-8 ta' filgħodu u s-2 ta' wara nofsinhar f'Għawdex. Dan bilan illi l-elezzjoni tintemm kmieni matul il-jum sabiex ma jdumx ma jibda l-proċess ta' rikonċiljazzjoni, is-sorting u l-att tal-voti. Il-votazzjoni ser tkun imqasma fuq diversi jiem sabiex ikunu rispettati r-restrizzjonijiet marbuta mal-coronavirus. F'intervista fuq Net Television iċ-chairperson tal-Kummissjoni Elettorali l-Avukat Peter Fenech saħaq illi kull post tal-votazzjoni ġie fumigat fil-waqt illi fakkar illi kull votant irid jilbes maskra protettiva jew visor huwa saħaq illi waqt il-vot ser tittieħed kull miżura ta' prekawzjoni meħtieġa. Jiġri anki l-vot li sajtuk mhux se jmissuh bidejhom. U aħna tajnihom istruzzjoni illi kull nofsija ibidlu l-ingwanti. Filwaqt li spjega li ser isir skrutinju assolut sabiex tinżamm id-distanza soċjali, Peter Fenech saħaq li qed jittieħdu l-prekawzjonijiet kollha meħtieġa. Aħna se jkollna nies apposta illi kultant min jaqbdu il-labsijiet jiddisinfentawhom u jerġgħu poġġuhom fil-kaxxa. Intant, huwa spjega l-importanza li kull tesserat iġib miegħu il-formula mibgħuta lilu id-dar. Il-forma fiha barcode. Ta' kif isser li aħna min se jkun fil-post ta' votazzjoni flok ma jgħod idaħħal l-identity card, il-karta tal-identità, jiskenja għandna scanner pup u bajt għaddej sanħaffu l-proċess biex jivvotaw. Inqas ħin fil-post tal-votazzjoni, inqas ħin biex tistenna fil-kju. Għalhekk nappella lil kulħadd li jġibha magħhom u nappellalhom ukoll li jimlew il-parti ta' wara. Francesco Catania, għal Net News.